Eżekuttiv iltaqa' llejla u approva unanimament riżoluzzjoni illi t-tekst tagħha sa nippubblikaw u jkun fidejkom. Fil-qosor din ir-riżoluzzjoni tikkonferma illi riforma għalkemm reġistrat progress u trasformazzjoni tas sistema ta' trasport pubbliku, però għad fadlila biex tilħaq l-aspettattivi illi aħna nippretendu minn din ir-riforma. Tħeġġeġ lill-Ministru u lill-Gvern biex inkomplu naħdmu ħalli din ir-riforma tasal fejn jriduha tasal u tagħti l-servizz li jixraq lill-poplu tagħna. Però fl-aħħar tħeġġeġ ukoll lid-deputati kollha tal-grupp parlamentari tal-Gvern biex jivvutaw kontra il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. Ir-riforma kollha hija twildet minn taħt il-Kabinet tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Hija frott il-manifest elettorali tagħna u weda elettorali tagħna. Għalina għandha importanza straordinarja. Għaliex tfisser qabża ta' kwalità għal pajjiż. U rrid ninfakkar il kulħadd illi riforma ta' trasport pubbliku hija marbuta ma' l-eżerċizzju nazzjonali biex intejbu il-qagħda tal-arja, l-kwalità tal-arja u naqsu l-emissjonijiet li aħna għandna fit-toroq tagħna u l-istudji tekniċi kollha kienu jgħidu illi huma l-power stations tagħna u t-trasport li għandna fit-toroq tagħna. Il-Gvern li mmexxijina għandu l-kuraġġ li jiffaċċja din l-isfida importantissima għal ġid tas-saħħa ta' uliedna u tat-tfal tagħna.